Jinsab bejn id-daħla tal-Pinetum xatt it-Tiben u jibqa' sejjer sabib il-bombi. Il-Pinetum, illi huwa magħrufa sinifikat storiku tiegħu għat-terran blulijiet, issa se jingħata ħajja ġdida. Il-proġett li jkopri madwar 60,000 metru kwadru jinkludi l-introduzzjoni ta' passaġġi maqtwajn mill-art sabiex ma jkunx hemm impatt ambjentali. Dawn se jkunu magħmula minn ħadid galvanizzat u se jservu bħala passaġġi aċċessibbli għal mixi flimkien ma' sinjali ta' informazzjoni relatati mal-elementi naturali ta' dan il-post. Il-Perid Jessica Gallia spjegat li l-proġett propost se jinvolvi interventi minimi li jifukaw fuq it-tip, il-manutenzjoni u l-preservazzjoni taż-żona. Ħajkonna l-picnic benches, kif ukoll ħajkonna passaġġi li ħajkunu formali. Passaġġi li ħajkunu formali ħajkunu magħmulin minn materjal li huwa mhux invażiv. Fil-waqt li ħajkonna wkoll ir-restawr tas-sur kif ukoll tan-Nissen huts. In-Nissen huts kienu jintużaw mill-Ingliżi u qegħdin fi stad vera gravi. Bħalissa parti mix-xogħlijiet u li nirrestawrawhom u nerġgħu nagħtuhom ħajja u ħajintużaw bħala horticultural center, botanical gardens u aviary. U l-erja tan-Nissen huts ħajkollha wkoll playground fejn it-tfal flimkien mal-familja tagħhom ikunu jistgħu jgawdu l-erja. Il-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u r-Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir, Miriam Dalli, qalet li l-pjan li qed tippreżenta Project Green għal dan il-ġnien tal-Pinetum ser iwasslu sabiex spazju miftuħ ieħor jitgawda mir-residenti, mill-viżitaturi u t-turisti. Qalet li l-mira tal-Gvern hi li joħloq spazji miftuħa fejn in-nies jistgħu jirrekreaw ruhom li jkunu biss 10 minuti bogħod mixi.